Għajjat u tizbit id-domina u l-aħħar laqgħa tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li damet aktar minn 5 siegħat u nofs. Laqgħa li bdiet fis-6 u nofs ta' tlieta filgħaxija bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija instema' jgħajjat kemm jiflaħ. Iż-żewġ fazzjonijiet, il-fazzjoni Delija u l-fazzjoni Busuttil, pruvaw jaqblu jsibu kompromess fuq il-mistoqsija li qed jintalbu jwieġbu l-kunsilliri tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Ġenerali Straordinarju li se jitlaqgħa fl-aħħar 16-xar. Sorsi fil-laqgħa tal-eżekuttiv żvelaw ma' One News li fil-laqgħa Delija qabad jgħajjat u jsabbad u qal: "Jekk ħa ngħajjat il-Kunsill Ġenerali jien nista' tiddomanda u jien ngħid minn għandu jitkeċċa." B'reazzjoni, il-President tal-Eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Calascione għamilha ċara li huwa lest li jirreżenja jekk l-Eżekuttiv ma jemxix mal-istatut. Iġifieri l-Kunsill Ġenerali jiddibatti u jivvota fuq il-petizzjonijiet kollha, inklużi dik li resqet il-fazzjoni Busuttil li sejħet għall-vot ta' fiduċja fil-Kap Nazzjonalista Adrian Delija u biex jirreżenja. Iżda wara dan kollu l-fazzjoni Busuttil dara mal-ħajt kellha ċċedi u toqgħod għal dak li ddeċida Delija. L-għan tal-fazzjoni Busuttil u l-Kunsilliera Nazzjonalisti jivvutaw dwar il-futur ta' Delija, meqjus bħala persuna mhux denju li jmexxi l-partit u li wassal lill-Partit Nazzjonalista l-ikbar żewġ tal-fit elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Wara l-oħra mqanqla li ntemmet f'nofs il-lejl, ħareġ Adrian Delija u qal il-mistoqsija li se jivvutaw dwar l-Kunsilliera Nazzjonalisti hija dik li propona hu. U taf xat, tista' tgħidilna x'għad tkun il-mistoqsija? Jekk għandux il-kap tal-partit Adrian Delija jibqa' fit-mexxija tal-Partit Nazzjonalista sal-elezzjonijiet li ġejjin. Iżda l-fazzjoni Busuttil riedet li l-mistoqsija tkun ibbażata fuq vot iva biex Adrian Delija jerfa' responsabilità politika għall-qagħda wera li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista u jirreżenja. Viżibilment skomdu Delija ma rridx jgħid jekk jirreżenjax jekk il-Kunsilliera Nazzjonalisti jivvutaw kontri fil-Kunsill Ġenerali. X'ħadd tagħmel jiġifieri se lejt teħed dan il-vot? Jiġifieri jekk jittieħed il-vot u l-vot il-Kunsilliera jgħidu li inti għandek twarrab. X'ha tkun il-pożizzjoni? Kif taf jiena qatt ma nispekola, però dejjem għattilina dejjem nirrispetta il-vot tad-demokrazija tan-nies. Twarrab? Mexxija? Naħseb ċara ħafna. Twarrab mexxija? F'nofs il-laqgħa tal-eżekuttiv x'imma beda jinstema' l-ajjat u l-istorbju, ħareġ mill-laqgħa u telaq il-barra d-deputat tal-fazzjoni Busuttil Karel Aquilina, bl-iskuża tkun li għandu mpenn ieħor. Kien hemm xi diżgwit fil-laqgħa ġie anke rrappurtat mill-medja hemm x'ġara. Biex m'għandix kumment biex naħti xejn. Imma għaliex qed li toħroġ mill-laqgħa din laqgħa importanti. Għax għandi mpenn ieħor li ma nistax nimmissja. Il-ġurnalisti preżenti saqsew lil Adrian Delija dwar l-ajjat u t-tiżbit li beda jinstema' mill-laqgħa tal-eżekuttiv. Iżda Delija prova jirredikola dan u qal li dak sinjal tajjeb. Kemm nispjega biss, meta tisimgħu t-tiżbit, it-tiżbit huwa pożittiv mhux negattiv. Nistema' l-ajjat staw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.